Fl-istadju tal-appell inħelset minn kull akkuża ta' maltrattament taż-żewġ ulieda wara li kienet instabet ħatja li trattat ħażin liż-żewġ titfal tagħha. Il-każ seħħ f'Awwissu tal-2017 meta tfal allegatament ippruvaw jaħarbu mid-dar tommhom u hija żammithom milli jagħmlu dan. It-tfal tefgħu is-sapun fl-art sabiex iwaffqu l-ommhom milli taqbadhom. Finalment iż-żewġ subien ħarbu mid-dar billi jużaw deodorant fil-konfront tommhom. Missier it-tfal allega kif ommhom sawtithom u żammithom imsakrin f'kamra għal jumejn sħaħ. L-omm appellat mis-sentenza ta' xarejn ħabs sospiżi fuq diversi kundizzjonijiet. Fil-qorti l-imħallef Consuelo Sherry Herrera qalet kif kien hemm verżjonijiet konfliġenti u appellat biex il-koppji li jkunu qed jisseparaw jifqu jużaw l-itfal. Il-qorti elevat ukoll filmati mill-kameras tas-sigurtà. Marcus Giankalleja ingħata sentenza ta' 3 snin ħabs u multa wara li sentejn ilu spara xi tiri waqt li kien qed iwettaq serqa f'Ħażabbar. Kalleja kien akkużat b'serqa aggravat li żamm persuni kontra r-rieda tagħhom li kellu fil-pussies tiegħu arma tan-nar u li juża waqt li kien qed jagħmel qatt kriminali u li hu riċediv. Ħadd ma kien weġġa' f'din is-serqa. Fit-12 ta' Marzu ta' din is-sena ammetta l-akkużi miġjuba kontrih. L-imħallef Lawrence Mintoff iddeċida li nkissru id-drittijiet fil-konfront ta' Jurgen Fenek, is-suspettat mandant fil-qtil ta' Defni Caruana Galizja. L-avukat ta' Fenek kienu fetħu każ kostituzzjonali kontra s-supretendent tas-saħħa pubblika il-Professur Charmaine Gauci. Huma argumentaw li peress li l-qorti ingħalqet riżultat tal-imxija tal-coronavirus fuq ordni tal-awtoritajiet tas-saħħa inkissru id-drittijiet ta' Jurgen Fenek li jieħu ġustizzja fi żmien raġonevoli. L-imħallef ordna li l-kumpilazzjoni ta' Jurgen Fenek tissoktaq minnu fih. Fil-fatt qabel din id-deċiżjoni il-kumpilazzjoni ta' Fenek kienet mistennija li tkompli tinstema' nhar it-Tnejn li ġej. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.